Mela, is-somma dis-sena telat għal 3,311,391 euro. Grazzi tassew. Il-ġenerożità tal-poplu Malti reġgħet deret b'mod ċar. Hekk kif waqt il-maratona annwali tal-ġimgħa l-kbira Brisk Puttinu Cares inġabru ftit aktar minn 3,300,000 euro. Il-maratona li bdiet filgħodu kmieni u li damet sa nofs il-lejl rat eluf ta' donazzjonijiet minn familji, negozji u organizzazzjonijiet li għal darb'oħra ngħaqdu bħala sforz wieħed biex jgħinu lil dawk fil-bżonn. Kontribut sinifikanti wasal ukoll mill-Gvern hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li jingħataw 100,000 euro b'kollox lil Puttinu Cares mill-Fond tal-Kawżi Ġusti. Dan jinkludi l-ammont ta' 50,000 euro li ngħata għal mixja annwali ta' Puttinu fil-lejl tal-ġimgħa l-kbira li sfortunatament dan l-avveniment ħassar minħabba l-maltemp, kif ukoll 50,000 euro oħra li tħabbru waqt il-maratona nnifisha bris il-proġett li Puttinu Cares qed jaħdem fuqu fiċ-ċentru ta' Londra. Il-ġbir sostanzjani l-kontribuzzjonijiet varji ikompli jenfasizzaw kemm Puttinu Cares tibqa' kawża li taqqat lil Maltin b'solidarjetà ma' dawn il-pazjenti u familji li jkollhom bżonn l-għajnuna.